5 konsorzji huma interessati li jiżviluppaw u jmexxu Jott Marina f'sa Maison. Dawn il-konsorzja tefgħu il-proposta tagħhom wara li f'Lulju li għadda Transport Malta ħarġet sejħa għal proposti. Il-5 konsorzja li wħud minnhom diġa jmexxu proġetti simili huma Marina di Valletta, Valletta Marina, CGS, Harbour Management u Valletta Marina Consortium. Skont is-sejħa li kienet ħarġet din il-marina se jkollha post tal-irmiġ ta' minn tal-inqas 240 jott. Il-marina għandu jkollha l-aqwa faċilitajiet u għandha tkun sigura f'kull tip ta' temp. Il-konċessjoni ser issir għal perjodu ta' 25 sena. Matul is-snin żdiedu s-sidien tal-jottijiet u żdiedet ukoll id-domanda l-postijiet tal-irmiġ u għalhekk inħasset il-ħtieġa li tkun żviluppata marina ġdida. Permezz ta' din inizjattiva l-Gvern qed ikompli jinċentiva tkabbir tal-industrija tal-jottijiet f'pajjiżna. Meta l-operatur li jintażel jibda x-xogħol il-Gozo Channel mhux ser jibqa' jitrakka fl-istess post filwaqt li hemm ftehim mal-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta biex tidħol iktar il-ġewwa bil-għan il-marina tkun żviluppata skont l-aqwa prattiċi.